Il-ftehim iffirmat se jwassal biex il-food couriers se jkollhom drittijiet aqwa. Dan intqal minn rappreżentanti tal-General Workers Union u l-Malta Delivery Fleet Operators Association, l-assoċjazzjoni tal-ħaddiema li jqasmu l-ikel, wara li ġie ffirmat ftehim bejniethom. Dan il-ftehim se jwassal għal numru ta' ftehimiet kollettivi futuri bl-impjegati li jqasmu l-ikel fid-djar se jkollhom kundizzjonijiet u drittijiet ta' ħjar ta' xogħol. Il-President tal-Malta Delivery Fleet Operators Association, Youssef Meli, qal kif dan il-ftehim se jkun standard ġdid tas-settur li se jkun xieraq għal ħaddiema tiegħu. Tenna kif il-ħaddiem jinsab fiċ-ċentru ta' dan il-ftehim. Ħaddiem huwa l-iktar pilastru importanti għalina għax ovvjament aħna s-settur tagħna mingħajru. Kull settur joħol mhux xejn, għandna nibdew nħarsu lejn il-ħaddiem, nibdew nħarsu lejh bħala xi ħaġa li hija importanti ħafna lejn is-settur tagħna. U b'dan l-emoju naħseb qed noru l-pożizzjoni tagħna xi jfisser għalina l-ħaddiem u fejn nixtiequ naslu aħna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju tat-Taqsima Ospitalità u Ikel Kevin Abela qal kif dan il-ftehim ifisser ħafna għal ħaddiema. Minn hawn il-qudiem qed naraw illi l-ħaddiema se jagħtaw propju dak li huwa tagħhom li huwa status ta' ħaddiem. Minn hawn il-drittijiet tagħhom se jkunu salvagwardjati flimkien ma'